Il-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta tinsab lura fis-żona l-ħamra fejn jitlu l-finanzi, sena biss wara li kien imħabbar is-suppost profitt tal-kumpanija li tant ftaħar bih il-Gvern u l-Ministru Konrad Mizzi. Skont sors internazzjonali li janalizza l-industrija tal-avjazzjoni rapportat mid-Times, il-mossa tal-Gvern li bla pjani daħħal rotol ġodda kellu impatt finanzjarju negattiv fuq il-linja nazzjonali tal-ajru. Mistoqsi għal reazzjoni kelliem għall-Air Malta ċaħat l-aħbar u qal il-kumpanija mistennija tirreġistra profit raġonevoli. Din mhix l-ewwel darba għaliex anke s-sena l-oħra l-analisti tal-avjazzjoni għajmu dubji dwar ir-riżultati finanzjarji li kienu ħarġu. Iċ-ċentru tal-avjazzjoni KAPA is-sena li għaddiet tat l-award imsemmi Turnaround of the Year lill-Linja Nazzjonali tal-Ajru ta' Malta wara li r-riżultati finanzjarji tal-2018 raw profitt operattiv minimu ta' 1.2 miljun euro. Fl-aħħar rapporti tagħha madankollu KAPA tgħid li l-Air Malta spiċċat lura fiż-żona l-ħamra fis-sena finanzjarja 2019 li ntemmet f'Marzu tal-2019. Ir-riżultati uffiċjali għas-sena finanzjarja li għadha kif intemmet għadhom qed jiġu riveduti minn awdituri lokali. Sabiex jitnaqqas it-telf, il-KAPA qalet li l-Air Malta trid twaqqaf l-espansjoni u żżid il-frekwenzi minflok tinvesti f'aktar destinazzjonijiet ġodda. Fil-website tagħha, KAPA hija diskritta bħala waħda mill-iktar sorsi ta' fiduċja fl-industrija tal-avjazzjoni u l-ivvjaġġar hija għandha reputazzjoni mingħajr paragun għall-indipendenza u l-integrità tagħha. Incidentalment, KAPA se torganizza l-laqgħa ġenerali annwali tagħha f'Malta aktar tard din is-sena.